Il-qorti ordinat li Darren De Bono magħruf bħala Topo biex jiġi arrestat u akkużat minħabba li rifjuta li jsemmi żewġ kompliċi fil-każ tal-attentat hold-up fuq l-HSBC f'Ħalqormi da minkejja li għal diversi drabi l-Maġistrat Monika Vella wissietu biex jgħid dak kollu li jaf. Iżda De Bono beda jwieġeb li hu kien qed jibża għall-familja tiegħu. Ix-xhieda ta' De Bono spiċċat kważi qabel ma bdiet kif huwa beda jonqos li jagħti ċertu dettalji minħabba din l-attitudni, il-Maġistrat ordnat l-arrest u l-investigazzjoni immedjata tiegħu. It-Topo kellu jkun ix-xut ewlieni tal-prosekuzzjoni għal daqstant ix-xhieda ta' De Bono ġiet sospiża sakemm isiru l-investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija. Ix-xhieda ta' De Bono suppost kellha tinstema' wara ġimgħat ta' battibekk illegali dwar l-ammissibilità tax-xhieda tiegħu. Propju l-ħamis stess, l-avukati ta' Vince Muscat resqu referenza kostituzzjonali fejn argumentaw kontra l-ammissibilità tal-provi ta' De Bono. Muscat, magħruf bħala il-Koħu, jinsab akkużat b'kompliċità fl-attentat ta' serqa fl-HSBC fejn kienu sparati diversi tiri. F'Jannar, it-Topo kien ikkundannat 10 snin u 6 xhur ħabs għall-irwol tiegħu fl-attentat ta' hold-up fuq l-HSBC fl-2010 dan wara li permezz tal-avukati tiegħu sar patteġġjament mal-Avukat Ġenerali bi skambju għal provi kontra l-koakkużat Vince Muscat. Bil-patteġġjament iwassal għal bidla fl-akkuża u li essenzjalment tnaqset mill-gravità tagħha.